Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Il-kuġin tiegħi kien ilu xhur jgħid li mhux qed jara sew, mod partikolari mill-ġemb tal-għajn. Dan l-aħħar mara għand it-tabib u qallu li għandu l-pressjoni għolja f'għajnejh. Jien qed niftakar li ommi ġieli semmit li oħta ma tantx baqgħet tara. Possibbli li din hija kondizzjoni ereditarja. Il-pressjoni għolja fl-għajnejn li ngħidula wkoll bħala glaukoma xija huwa terminu li ta' spiss nisimgħu bih. Għandu element ereditarju bħal kull mard oħra, ġifieri d-diabete, il-pressjoni, dawk għandhom element ereditarju ma jfissirx li għax ommok jew missierek għandhom il-glaukoma, l-pressjoni f'għajnejhom inti ħajkollok żgur. Però għandek iktar riskju li tiżviluppa mill-popolazzjoni in ġenerali. Però ċertu mart li iżidlek ir-riskju wkoll ta' glaukoma, pereżempju zokkor, pressjoni jew mart ta' ċirkolazzjoni, iżid ir-riskju li inti tiżviluppa l-glaukoma. Ġifieri jekk inti l-argument għandek storja li kellek xi puplesija jew riħ ta' puplesija, dak ifisser li hemm problemi ta' ċirkolazzjoni. Allura r-riskju li inti jkollok glaukoma huwa ftit iktar mill-popolazzjoni ġenerali. Il-pressjoni għolja fl-għajn tolqot l-aktar lin-nervituri li jitrażmettu il-viżwal lil-moħħ. Jekk din il-pressjoni tibqa' preżenti u ma tiġix ikkontrollata, ir-riskju li l-persuna titlef il-vista ikun għoli ħafna. Iżda f'każijiet li l-kundizzjoni hija waħda ereditarja, teżisti xi forma ta' prevenzjoni? Ovvjament l-element ereditarju ma tantx nistgħu nagħmlu fuq u ma tantx nistgħu naffettwawh. Dak ikun fil-ġins tagħna u dak ma nistgħux inbidluhom. Però jekk kien ir-riskju huwa ġej minħabba zokkor mhux kontrollat, pressjoni għolja jew ċirkolazzjoni batuta li maħniex nieħdu kura għaliha, importanti li nikkontrollaw dal-mart. Allura għalhekk aħna importanti li nikkontrollaw it-zokkor u l-pressjoni anke meta nkunu għadna żgħar għax il-konsegwenzi joħorġu iktar tard iktar ma nsiru anzjani. Allura importanti li nikkontrollaw dal-mart. Is-sintomi tal-pressjoni għolja fl-għajn ma jitfaċċawx mill-ewwel u għalhekk sfortunatament jista' jkun hemm każijiet fejn il-kundizzjoni tigrava. Liema huma dawk is-sintomi li jistgħu jagħtu indikazzjoni li hemm pressjoni għolja fl-għajnejn? Pressjoni għolja fl-għajnejn mhux bil-fors, kultant ma tirriżultax sintomi, ġifieri tkun pjuttost kwieta għall-bidu. Ġifieri għalhekk jekk wieħed hemm tendenza li jista' jkollu pressjoni f'għajnejh u kultant żmien jagħmel check-up għand it-tabib tal-għajnejn. Però mbagħad iktar mal-marda tavvanza, iktar mal-pressjoni tista' tikkawżalek uġigħ f'għajnejk u meta iktar ma tavvanza il-problema taffettwa l-vista. Issa ħafna drabi l-vista li tiġi affettwata hija l-vista periferali, ġifieri n-naħa ta' barra. Tibda taħbat mal-affarijiet, tibda tidħol ġol amara d-dar pereżempju, u l-vista tiegħek tibda tiġi iktar ristretta dak li qed tara quddiemek, imma dak li huwa fil-ġnub tibda ma tarawhomx. Dan huwa konsegwenza tal-pressjoni għolja fl-għajnejn. Huwa importanti li l-kura l-pressjoni fl-għajnejn tibda b'mod immedjat. Il-kura tista' tvarja minn taqtir, kura b'laser jew anke operazzjoni. Il-kura tal-pressjoni fl-għajnejn ħafna drabi l-ewwel tibda bil-qtar, ġifieri speċjalista tal-għajnejn jibdielek qtar, hemm xi 3 tipi ta' qtar, imma jista' jkun il-każ li jkollok bżonn tip wieħed jew żewġ tipi ta' qtar. Hemm mediċini wkoll bħala pilloli
però meta f'każijiet fejn il-pressjoni f'għajnejk ma tkunx qed tinżillek bil-qtar biss jew bil-pilloli, ukoll operazzjonijiet li jsiru ħabba l-pressjoni fl-għajnejn. Għalhekk f'każijiet iktar serji, iktar gravi ta' din il-marda, ta' din il-kundizzjoni, ikun hemm bżonn ta' operazzjoni. Tikka aktar fuq saħtek. Il-faqqieħ huwa popolari ħafna fil-platti tagħna. Minn barra l-palat li jagħti, iġor miegħu wkoll benefiċċji għas-saħħa. Il-faqqieħ inaqqas ir-riskju tal-obeżità, tad-diabete u anke tal-mard tal-qalb. U dan apparti l-ammont ta' fibra li nsibu fil-faqqieħ. Barra minn hekk il-faqqieħ jgħin biex jissaħħaħ ix-xahar, kif ukoll biex jagħti kulur isbaħ lill-ġilda. Studji oħra juru li l-faqqieħ joffri wkoll prevenzjoni għal kontra l-kanċer, bl-istess mod kif jgħinu l-karrotti, it-tadam, il-bżar u l-qarabali. Tikka aktar fuq saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.